Is-sena li għaddiet mal-190,000 turist żaru pajjiżna u pparteċipaw f'xi forma ta' attività sportiva. Dan ifisser li 11% min-numru totali ta' turisti li ġew Malta s-sena li għaddiet għamlu dan għall-isport. U għastmat li dan it-tip ta' turisti jagħmel 9 li f'pajjiżna u jonfoq mal-1,150 €. Dan ifisser li huma nnefqu 218 miljun euro partikolarment jew biex jozzu, jew għat-trekking, abseiling inkella biex jilagħbu l-golf. Carlo Mikallef, iċ-Chief Marketing Officer fl-Awtorità Maltija tat-Turiżmu, qal li s-settur tat-turiżmu sportiv huwa ta' importanza partikolari għax fejn hu possibbli jsiru attivitajiet fi żminijiet tas-sena li huma inqas popolari mat-turist regolari. Qal li l-MTA talloka ma' €9 miljun speċifikament għal promozzjoni tat-turiżmu sportiv lejn Malta. L-aktar attività grupp ta' timijiet ġew timijiet kbar mill-Ewropa u anke minn barra l-Ewropa, però apparti l-futbol qegħdin naraw li nżidu attività tipo il-diving hija tradizzjonali, però qiegħda tikber illum iżjed u iżjed bid-domanda li qiegħda tiżdied minħabba ċertu pajjiżi oħra huma ħanajtek magħluqin għat-turiżmu bħalissa. Carlo Mikallef fisser kif permezz ta' dawn iż-żjarat Malta ħadet ħafna promozzjoni ta' valur ta' mijiet ta' eluf ta' euro li ħallew ukoll kontribuzzjoni sostanzjali fl-ekonomija Maltija. Dawn qegħdin jonfqu f'diversi servizzi li diversi suppliers Maltin joffru fosthom jiġifieri naf Londri jekk ġew training camps tal-futbol, jonfqu fles kbar fil-Londri, fil-entertainment ukoll matul il-ġurnata. Li hemm kumpaniji speċjalizzati llum li qegħdin joffru s-servizzi tagħhom biex ikopru dak li jtolbu l-turisti li jiġu għall-attività sportiva f'Malta. Fl-aħħar nett Mikallef żied jgħid li l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu se tkompli taħdem biex iġġib iktar turisti sportivi lejn Malta. Però qegħdin naraw li nżidu trekking, walking holidays, abseiling, rock climbing, biking holidays, varjetà sħiħa ta' attività sportiva illi qiegħda ħanajtek tkun l-għażla naturali għalihom in-nord ta' Malta, il-parti ta' fuq ta' Malta u iżjed Għawdex.